Id-djarji, artikli, posters tal-kampanji, kitbiet u ritratti ta' nisa magħrufin u oħrajn inqas magħrufin mit-tieni gwerra dinjija li law se jiltaqgħu kollha f'arkivju tan-nisa fl-Università ta' Malta. Ma' TVM News il-professur tal-Università Carmen Sammut qalet li l-istorja hija ta' min jiktibha u ħafna drabi fil-kitba l-esperjenzi tan-nisa kienu inviżibbli. Fit-tnedija tħabbar li diġà saret donazzjoni tad-dokumenti kollha tal-ex-President Agata Barbara. Isma' nisa li kienu f'pożizzjoni ta' awtorità li jieħdu deċiżjonijiet u nafu kemm kellna ftit nisa fil-politika pereżempju fil-qasam ekonomiku. Imma anka l-esperjenzi, l-aspirazzjonijiet dak li għaddew minnu il-ħaddiema tal-fabriki, nisa li l-ommijiet. L-esperjenzi tagħhom fejn tidħol it-tqala pereżempju, is-sesswalità. Donazzjoni oħra kienet minn Michael Briguglio. Mama tiegħi Mary Briguglio ħallitna 3 snin ilu u ftit qabel ma ħallitna tatni l-arkivji tal-Moviment Emanċipazzjoni tal-Mara. Dokumenti jinvolvu minuti tal-laqat, arkivji oħrajn, magazines li kienu joħorġu, ritratti, djarji. U oħra fisem il-Fondazzjoni Strickland. Nafu li hemm karti tagħha u karti ta' missiera wkoll. U għalhekk il-donazzjoni għall-Arkivju tan-Nisa, Women's Archive, se tkun the Gerald and Mabel Strickland Papers. Donazzjoni oħra ġiet mill-arkivji tal-Arċidjoċesi ta' Malta li offri dokumenti relatati ma' ħajjat Adelaide Cini li wetqet ħidma filantropika kbira ħafna ma' nisa li kienu abbużati u żvantaġġjati. Il-President tar Repubblika Miriam Spiteri de Bono qalet li dan huwa rikonoxximent mhux biss għan-nisa li mexxew iżda wkoll għan-nisa li ma kellhomx opportunitajiet. Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qalet li l-ġenerazzjoni tal-lum għandha r-responsabilità li ssaħħaħ il-legat tan-nisa li ħallew impatt fuq is-soċjetà.